Abbiamo osservato schietto di salutare, ringraziato per il suo
Ten
Different.
Che cazzo fa piacere che sia da eh? Vero? Mette me alla الزبار الزبار مع الزبار
çak çak. Iva, għallix.
Ya ne sus ya dur.
m'għandux la fejn tibża ġajt.
Nistieden it-tfal issa biex jersu il-surfier. Tempo sew, l-lum tal-lej, il-ġbarna kollha fl-imkien madwar il-fija sabiħa ta' Ġesu biex infakru l-qawm tiegħu mill-imwiet li Ġesu rebaħ anke fuq il-mewt. Nixtieq l-ewwel qed ringrazzja lilhom tfal dawk li ilhom magħna tul din il-ġimgħa mqazza kollha il-sonijiet ta' dawk li jiġu għal-Qudiesa, ta' dawk li jiġu għal-Katekismu. Nirringrazzja wkoll il-ġenituri tal-impenn li ddaklu li jġibu l-kullierhom il-Knisja li jnisru l-kullierhom dak li jużar ta' Zizanina. Tista' tagħtuhom ħafna affarijiet żgħir li tagħmluhom u tagħmluhom. Imma l-isbaqqa li tistgħu ittuhom hija fidi Ġesu li għamel il-wied li jtina wera mhux affarijiet għad-dilatt imma l-ħajja ta' dejjem. U nixtieq illum dan il-morġiġ servit l-ewwel waħda hija biex jibqajna hawnhekk illum nittamaw hekk kull darba qatt għall-Qudiesa fejn aħna niltaqgħu ma' Ġesu ħaj, speċjal seta' tfal li kienu ssieb animaw il-konsepp xulbin u l-permezz saħħa li għandu fil-kibir. Wara li nispiċċaw verik issa nistennikom ukoll inna veru inna ħafna. Żewġ minuti osra nidħlu fil-Knisja biex wara li nabna barra nirċievu il-kaf ta' Ġesu sakramentat. U dik il-barka nabdu għal-komitar u għassu għal-kol il-familjari tagħhom. Friżet tal-missier u tal-erel u tal-iskier u s-santu missier li jinti l-ismewiet, jitħaddez ismek, tiġi sarnatek, ikun li fil-sema jitħadd. Isna għadu l-jum, għafina l-jum, għafrinna l-jumitra, għanna naqru l-jumati għafina, u għal-kampanieri li tiġi isseħ l-issa l-deni.
kull il-bidriet is-sena tal-għala. Gloria al Signore e dello Spirito Santo. O Gesù Eucaristia, gloria a te, e alla vita quella. Yeah.